Il-ħaddiema Maltin u Awċin huma l-aktar pożittivi fl-Unjoni Ewropea kollha dwar l-użu tat-teknoloġija moderna bħall-intelliġenza artifiċjali fil-post tax-xogħol konvinti li din se tħalli impatt tajjeb skont l-aħħar stħarriġ tal-Ewrobarometru. Bit-teknoloġija tal-AI li kważi nofs il-kumpaniji l-kbar Ewropej qed jinvestu fiha kif qed isir ukoll f'pajjiżna kemm mill-gvern kif ukoll mill-privat, l-Ewrobarometru jindika stampa mħalta ta' ottimizmu u tħassib fost is-27 stat membru. Waqt li l-medja tal-ottimizmu fl-Ewropa hi ta' 66% kontra 21% huma pessimisti, f'Malta l-ħaddiem huma kważi 20% iżjed pożittivi, 85%, waqt li jseguna hemm l-Iżvediżi u Litwani bi 78% u 76% rispettivament. L-aktar diffidenti għat-teknoloġiji huma l-ħaddiema Franċiżi u l-Belġjani bi 23%, wara il-Portugiżi b'24% u t-Taljani b'25%. Il-maġġoranza tal-ħaddiem Ewropej jemmnu li dan l-avvanz teknoloġiku qed iħalli impatt pożittiv f'xogħolhom, iżda fl-istess ħin jibżgħu li r-robots qed jistgħu joħdulhom posthom fil-ġejjieni. B'mod ġenerali l-maġġoranza tal-Ewropej li wieġbu pożittivament tal-Ewrobarometru għandhom bejn 15 u 24 sena, għalkemm f'pajjiżna jidher li dan hu mifrux fuq il-faċex kollha tal-etajiet. Il-Maltin ukoll reġistraw riżultati ferm ogħla mill-medja Ewropea fil-perċeżjoni tagħhom fejn jidħol l-użu tat-teknoloġiji moderni fl-ekonomija, fil-benefiċċji soċjali, fil-kwalità tal-ħajja tagħhom privata u anki fis-soċjetà in ġenerali. Fl-Unjoni Ewropea kollha 73% tal-irġiel iżjed mis-67% tan-nisa qalu li jqisu lilhom infushom ħarġin biżżejjed biex jużaw l-aktar teknoloġiji riċenti, inkluż intelliġenza artifiċjali fil-ħajja tagħhom ta' kuljum.